Ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni u l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar sabiex 200 parkeġġ fl-iskola primarja tal-Kulleġġ Marija Reġina jingħataw lill-komunità. B'dan il-ftehim li mhux se jaffettwa l-istaff tal-iskola, parti mill-parkeġġ f'din il-lokalità issa jinsab f'idej il-Kunsill Lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-iskola, is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Alfred Grima tkellem dwar għaliex dan il-ftehim huwa importanti għall-lokalità u spjega kif din l-inizjattiva se taffi n-nuqqas ta' parkeġġ f'din l-akbar lokalità f'pajjiżna. Ovvjament huwa importantissimu għal diversi raġunijiet. San Pawl il-Baħar għandu l-ikbar popolazzjoni f'Malta u għaldaqstant il-problemi tal-ipparkjar huma li huma kulħadd jafhom. Is-Sindku tkellem magħna dwar x'inhu il-pass li jmiss sabiex dan il-parkeġġ ikun disponibbli għall-komunità. Dan mhux se jinfetaħ mill-lum għal-għada, nkun irresponsabbli jekk il-Kunsill iwieħed li se jinfetaħ mill-lum għal-għada. Illum tagħna dan il-firmar tagħna issaħħa li l-Kunsill japplika l-liċenzja biex parkeġġ li bħalissa huwa meqjus privat jiġi għall-pubbliku. Hemm proċess ieħor li jieħu żmien li noħorġu tender biex ikonna operaturi joperaw dan skont il-liġijiet u l-istandards li tiddetta l-liġi llum. Min-naħa tiegħu il-prinċipal tal-Kulleġġ Marija Reġina li din l-iskola tagħmel parti minnu, Patrick De Celis, għalli dan il-ftehim sar wara diversi diskussjonijiet. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima li qal li din hija parti mill-viżjoni tal-Gvern li l-iskejjel jieħdu l-ħajja wara l-ħin tal-iskola. Benefiċċju ta' residenti li issa ħajkollhom żieda addizzjonali għal dak li huma l-ispazji tal-parkeġġ, ovvjament wieħed jifhem li ħajkollok regolamenti marbuta mal-istess parkeġġ, però l-iktar ħaġa importanti hija li wieħed jassigura li dan l-użu ma jkunx f'konflitt ma' dak li huwa l-użu tal-akademiċi u anke tal-istaff amministrattiv u allura iva l-Kunsill ħajkollu l-fakultà li amministra mal-200 parkeġġ għall benefiċċju tar-residenti tal-lokalità.